Wasal f'pajjiżna l-ewwel bastiment li ser tkun qed tuża l-kumpanija Ponte Ferries, kumpanija ġdida li ser toffri servizz ta' fast ferry katamaran għal sqallija mis-sajf illi ġej. Is-servizz ser jingħata permezz ta' katamaran ta' 96 metru li għandu veloċità qawwija. Dan se jkun jista' jġorr kemm passiġġieri kif ukoll vetturi u merkanzija. Is-servizz ser jopera kuljum bejn Malta u Awgusta daqs 30 minuta bogħod minn Katania u se jkun qed joffri alternattiva u kompetizzjoni bħala t-tieni operatur f'dan is-suq. L-HMS Artemis daħal fil-port il-kbir it-tnejn filgħodu fejn se jkun qed isirlu xogħol ta' tisbieħ kif ukoll ta' titjib fis-sistemi teknoloġiċi u fil-faċilitajiet tiegħu. Il-vapur mistenni jkollu Club Class Lounge fost faċilitajiet oħra. L-Artemis li huwa reġistrat Malta huwa konformi mar-regoli internazzjonali għas-sigurtà u n-navigazzjoni għandu jkun lest biex jibda jopera fis-sajf. Ponte Ferries huwa proġett bejn Magro Brothers Investments Limited u Merrill Invest Limited tal-aħwa Michael u Julian Zamittabona kif ukoll tan-negozjanti Mario u Fabio Muscate. Il-katamaran jesa 717 il-passiġġier u 245 karozza jew 15 il-trailer u 180 karozza.